Iddaħlet l-applikazzjoni għall-iżvilupp biex is-sit fejn l-impjant ta' trattament tal-iskart ta' Sant'Antnin jinbidel fi spazju aħdar fi proġett li se jagħti kważi 24,000 metru kwadru lura lil komunità. Il-proġett jipproponi il-bini tal-lagi f'nofs il-proġett għal aktar lok ta' rilassament f'post imdawar bis-siġar. Fi stqarrija, il-Wayserv qalet li l-biċċa kbira tal-operat ta' dan l-impjant ta' Sant'Antnin inalaq f'Diċembru li għadda u tħejja id-disin għal dan l-ispazju miftuħ ġdid fej ġiet sottomessa l-applikazzjoni għall-iżvilupp quddiem l-Awtorità tal-Ippjanar. Dan sar wara li l-ħadd il-Prim Ministru Robert Abela waqt li kien qed jiġi intervistat fost il-komunità f'Marsaxlok ħabbar li hemm dan l-iżvilupp ġdid favur l-ispazju ħodor f'pajjiżna fost ħafna proġetti oħrajn li diġà twettqu u oħrajn li huma diġà ppjanati li jsiru. Dan differenza mill-politika tal-Partit Nazzjonalista li għadu bl-istess mentalità ta' meta kien fil-Gvern tal-2013, jiġifieri li hu iżjed art verġni biex jibdilha f'miżbliet. Bil-maqlub gvernijiet laboristi fl-aħħar 10 snin eliminaw anke miżbliet tal-passat biex saru spazji miftuħa għal familji waqt li mill-iskart se jkompli joħloq riżorsa bl-akbar investiment li qed isir fl-impjant tal-Ecohive. Il-Wayserv qalet li d-disin propost se jiġi ippreżentat għal konsultazzjoni pubblika bħala parti minn dan il-proċess ta' ippjanar qabel id-deċiżjoni finali tal-awtorità. Is-sit tal-impjant ta' trattament tal-iskart ta' Sant'Antnin se jkun riġenerat fi spazju aħdar iddominat minn siġar maturi, żewġ lagi, diversi faċilitajiet edukattivi u faċilitajiet oħrajn. Qed jiġi propost parkeġġ taħt l-art li jservi wkoll il-Wittiline bħala e-park and ride. Din il-proposta għal proġett Wittiline għandha lan li toħloq ambjent vast għal fawna lokali kemm dik tal-art u anke tal-ilmaħelu u maħsuba wkoll biex isservi bħala sit ta' riabilitazzjoni għal speċi differenti. Il-bidliet sinifikanti li qed jiġu implementati diġà taw riżultati pożittivi fosthom ir-riabilitazzjoni b'suċċess tal-miżbliet ta' Witfulija u tal-Qorti Mfawdex. Proġetti bħal dan l-ispazju miftuħ ġdid Wittiline huma possibbli biss bis-saħħa tal-implementazzjoni b'suċċess tal-politika tal-immaniġġjar tal-iskart li fin-nuqqas tagħha jimplika biss aktar miżbliet u teħid ta' art kif kien jiġri fi żmien gvernijiet nazzjonalisti. Dwar dan il-ħadd fil-għaxija f'Marsaxlok, il-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela ħabbar li l-impjant se jingħalaq darba l dejjem u se jsir park għall-familji. Ftit tal-jiem daħlu l-applikazzjonijiet quddiem l-Awtorità tal-Ippjanar biex l-impjant ta' Sant'Antnin isir park għall-familja. Jingħalaq kompletament wara illi fl-aħħar xhur beda jitnaqqas l-operat tiegħu u dak il-park illi kien f'dawn l-aħħar snin ta' inkonvenjent enormi għall-Iskaliżi nagħtuh park għall-familja.